isma, u inti meta l-tqajna miegħek ukoll xi ħaġa li baqa' f'moħħi u bqajt newdem fuqha, għatli isma' it-tfal tajjeb l-ismijiet li jagħtu in-nies tas-sawt lit-tfal huma naqas strambi. Ftakrek tajdi l-biċċa xogħol? Ija, ħanajdlek il-għaliet, għax aħna mill-belt ġifieri. Isma' il-belt ma' s-sawt jew ma' n-nord? ċentru. Ma' Malta, sawt nortu ċentru. Bħal ma' n-nortu s-sawt għandna ċentru. Sewa. Le, ma' kif kulħadd jaf tal-belt, mhumiex tal-Pepe. Kulħadd jaqbel miegħi għaxej ma' l-ismijiet illi imdorrin aħna nsemmu ma' ismijiet komuni sa sejħilhom biex ma' weġġalħat. Jien naf James, Mark, Paul, Paolo, ovvjament. Imma mbagħad meta mort noqgħod lej is-sawt, noqgħod Marsa Skala jien. Il-mara minn hemmhekk Marsa Skala. U jibdew jitkellmu. Dik pereżempju u jibdew semmu ħafna smijiet. X'isem dan? Ħajja nagħmlu exercise flimkien tajb. Ħa nispjegalkom x'ġara, mela aħna tfajnija di fuq il-Facebook page tagħna tfajna għadna nafu galantom illi għalinna li t-tfal ta' t-sawt għandhom isem stramb m'għadniex li inti u xejn. Kenna l-fuq minn il-fruħ li kitbulna l-isem ta' tfal tajjeb u minn fejn huma. U llum ħan nippruvaw jekk din it-teorija hix minna jew le. So qabel nibdew ma ħadd m'għandu jieħu għalih, rajt dawn ma smijiet moderni għal żmien wara kollox inizimni Chrysander, ġifieri mhix l-iktar isem. U ħanibdew bl-ewwel isem. Jiena li nibdew b'Peter u mbagħad nibqgħu sejrin naraw daqsxejn. Tittajdilna jekk mhux mis-sawt jew nkella min-nord. Tajjeb, l-ewwel isem hawnhekk faċċata. Anisja. Anisja jew Anixja Anisja, bless. Ngħid li mis-sawti. Tgħid li mis-sawt. Mis-sawt naraw minn. Isma' m'għandi xejn kontra s-sawt. Ħanaraw. Anisja. Hello, jien mill-Belt Valletta jisimni Anisja. Li di tipprova li n-nies tas-center isemmu tfal. Stramp ukoll mhux ġejn. Sewa. Ember. Moħħok hemm? Jmiss. Xazaleja. Jien naħseb da naħseb jaf ikun biċ-ċentru, nista' ngħid ċentru. Inti taf. Ġifieri forsi naf Birkirkara hekk ma nafx. Birkirkara. Xazaleja jtik li Birkirkara. Hekk qedtini hekk. Ħanaraw xazaleja minn fejni. Hello, jiena mill-Marsa u jisimni Xazaleja. Mill-Marsa. ċentru. Brava. Sista sejrin tajjeb ħafna. Ta' ċentru tfixxilna. Peter. Isaac u Chloe. Tnejt fajtu liha. U le dawn mhumiex daqshekk. Allura fejn minn taħseb nord, ċentru jew ċentru. ċentru, ġajna ċentru. Tlaqna. Ħannaraw. Isaac Bella. Jiena Chloe Bella. Aħna twins. U aħna noqogħdu l-Mosta. Il-Mosta, il-Mosta. Mosta jew Marsa? Mosta nord. Mosta wa nord. Ember. Hawnhekk kif fawljajna, jena. Ember, fidejk. Jena naraw sal-aħħar kif ħanespiċċaw. Ħa naraw daqsxejn li jmiss. Keltin u Tjanis. Kelsin u Tjanis. Ma nafx kif ma nafux Jien naħseb Sawt. Sawt. Keltin u Tjanis. Ħa naraw. Sa tafhom, Jien noqgħod il-Birku, jiena Kelsin u da hija Tjanis. Brava, kapaċissima. Jiena teacher, allura għajt ma' ħafna ismijiet varju għat teaching practices, fimt allura? Fil-verità sissa għandu raġun Peter, throughout, ġifieri x-xaqliba qiegħda li n-nies tas-sawt iħobbu jikkumplikaw ngħid tal-ismijiet. Dik. Peter, li jmiss. Għandna isem ieħor nagħlqu bih. Noqgħod il-kalkara, allura nxaqleb naqlem ukoll. Semmu leha. Le dawn jew nord jew ċentru żgur. Nara kemm ċert. Semmu leha. Jiena jisimni Lija, jien minn raħal ġdid, jew inkella kif tgħidli l-mama minn Pretty Paula. Bye, dan is-san. Minn Pretty Paula. L-għalnet, nixtieq nirringrazzja l-tfal kollha li batwonna tajjeb. Dak kollha kienu. Dawk kien ħamsa ħekenna. Grazzi ħafna, vera kienu ħelwin.